Qatt ma ħatkun taf meta Alla ħajajjatlek u għalhekk ridu nkunu preparati. U nisimgħu lil Alla. U l-mobile. Il-mobile. Il-mobile għabdu, sinjura. Hello. Nis edha l-qoddis nassan ġempillek taħi. Għalistet nati daqqatit li xaħat. Kem fingers, sir? Wieħed biss. Fish fingers. Mux fish fingers. Issa jaddaru namillak xaħġa jien. U le maja ħasra. Il-danna fuq. All right, melaw. Dawk iħaxnu ħafna ta'. Sinjura, jekk jogħġbok aqta' ħi, aqta'. Ħanaqta ta'. Naħseb ħajtir id-dem, le? Mux ovvja ħajtir xinaqra. Mela ħer inneħħi l-flok għax laħħalli ċejs jajna tax. Wenzu, tex kem tardem. Ħammix il-flok u bxej ma jmur, kelli narmih. Ersaqlem ħalli fideja. Le, jien ħantijilu. U ħalli fideja. Jien ħantijilu. Jaqtawa ftit. Iskombolo. Għandu 10 minn fejn taqta. Aqta wieħed kull wieħed. Thank you, sir. Jien dejjem tal-aħħar għax mara. U l-aħjar ħaġa, aqbdu uħduħ fil-garax, għax tamlu mandraw. Iwa jien uħduħ ġol garax, imma jien intiru l-ewel wahda. U hija sadni l inti l-ewwel waħda. Tistax tibgħatuhom fil-posta f'dal-indirizz. Ta' kemm bolla? Jew delivery by hand ħanamlu. Insomma, iktar delivery by finger. Tlaqna. Kalma, Frater Robert, għax din il-korla għandek miset waslet imkien. Kalma sur kappilla, nej min-nies, għal-nej min-nies, minn tal-qoddis, waħda minnom tolbar il-ħin kollu. U l-oħra jibda, l-għaxar nabbik il-mobile, ftit! Mulej, ħuda ximkien ieħor ġibiex iktallaw il-dik. Ġara, Frater Robert. Ma nafx. Imxi ħanaraw. Ejja, le, dik me fuq. Ejja, imxi. Nistjaxraw. Il-molej oġbu joħoda. Rajċ? Sema minnek. Jokwit, ma mux jaħseb dik taf minn tiġi għom il-pipe. Jaħseb li kelli x'naqsa. Il-babbini bereka. Isma, dak għalix. Il-bes faxxa sewda meta jmut ċaħat u mux isfar jew blun. Lu, mux blun. Il-weonne mux edin emmek. Tilbes ċixxa sewda b'rispett, luttu. Fil-kas tagħha, il-faxxa nistgħu nagħmluha kannella. Għax waqgħu tappira ta' dranax. Mux jien, dan. U l-lum vera mux ġodar daħ, il-lum jum ta' luttu. Il-lallu jinqas ktib ċej illum. Is-soltu nikteb is-7 u l-15 tommi. Mela żewġ numri għandhom mok. Għax, la naf jekk ix dik li toqgħod fil-flett il-numru 7. U laqqas jekk ix dik tal-15, ma nafx. Illum, ġurnata kera. Ġurnata fejn il-mama sfortunatament ħallietna. Kont qiegħed magħha fuq it-telefon. Laqqas bis-sajtet miskina. Indunajt mill-ħost il tal-ilma li smajt. Ivan,
Ma rajmx kma mal-Imperial. Ġa ser, fully booked. Jien sibt kamra, ser. Imma mbagħad wara ndunaj li kienet kamra tan-nar. Ser, hemm xi mod li nista' ngħinek jien. Inti tista' tgħinni b'mod wieħed biss, Willy. Billi tħallas semek. U wara, jekk ma narakx iktar, tant aħjar. All right, ser. Imminti, il-kmamar għalfejn għandek bżonnhom. Biex inqiegħed fihom, il-mistednin li ġejjin. Ġejjin il-Buzzu, il-Barbaġan, il-Landa, il-Publius. Kif ukoll ġejjin xi nies minn Sqallija bħal Don Nurone u l-Octopus. Ukoll mill-Bulgarija u mill-Rumanija. Il-mama, kulħadd kien iħobba. Il-problema li f'dan l-aħħar kull mawluk għandha waħda u ġafuni bukt. Ħanejnek jien, ser. Inżommlok in-nisjien fil-kmamar tiegħi. Hekk jew bekk, inti mhux li naqtaw id-dejn trid, mhux hekk. Lira faċli, Imma inti taħseb li ħatħallik tuża d-dar għal dawn il-ħbieb tal-pipe. Imma żomnaħlu. Jien xien ċippitatu, Did-dar ommi Alla jaħfrila. U għandu xjaħfrila, Għandu. U għandu xjaħfrila. Ma tibqassa jel fuq ommi. Kienet xkienet ommi dejjem ħalliet li did-dar. U li ma ħallita lili, lil-Willy. Allura jien għandi dritt assolut illi ndaħħal u nistieden lil-minnirittijiet. U ħammur nieħdu da dritt. Naqbel jien, naqbel. Tiegħek ma fx kemm taqbel Willy. Ġifiri, inti se ġib xi nies li ma nafuhomx fid-dar tiegħi. Saċ, dar tiegħi tiġi, mhux hekk? Okej. U daw in-nies li se ġġib fid-dar tagħna ma tafhomx? Jekk tgħid li nafhomx hekk, wiċċi ma nafhomx imma maħġba kemm huma nissew qaluli fuqhom. Le. Le xiex? Ma tistax. Ma nistax. Ma nistax inġib in-nies f'dari, fid-dar li ħalliet li l-Aziz ommi. Alla jaħfrila. U għandu x'jaħfrila ta' għandu. Somma ma nintilefx. Leta ma nistax nagħmlu hekk. Jiena u ġew jien nekmanda u daw in-nies ħajjeġu għax jien hekk iddeċidejt u hekk ħajġri. Tkellem! Tkellem! Qed li xi ħaġa, sweetheart. Għax kont fil-bathroom ta' ma nismax minn imġew. Le taf xatt. Għax bdejt naħseb fuq il-klim li għatli. U naħseb għandek raġun da ġifieri ndaħħallek il-barranin ġo darek. Thank you tal-li tifhimni ta'. Ġenninni tal-mara kemm taġuni. Mela, għawdi tara wasal il-kafe. Espresso. Grazzi. Cappuccino, Francescan. Ma kif dejjem l-istess ċaj tajt? Tfalu naqate, bit-sakkarina għalli ma neħxemx u fuq il-konti għaj. Ma nistax, għandek kont ta' 300 euro, qabel tħallsu, ma nistax niftaħlek kont ieħor. Il-fader għandu kont? Iva. Ma nitfaħu li fuq? U ma tgħidlux? U dak mhux fader, tajt mhux ħajqaċċajt fuq biċċate dejjem jgħid biex tgħin dak kull ieħor. Għandek raġun. Mawrejja. Ej! Willy, kif inti? Willy ħadida u d-sabiħa kif inhi. Jien okej, imma kont qed ngħidlu qom ta' jiena dolodu. Nista' nibda l-espresso u nibda nirranka. Jiena kirrida kirrankata u inferuċjata. Thank you, Willy. Nafx dejjem ngħid, kif intom tnejn ħbieb. Għax dak dejjem jiċċilmew tara, dejjem isu għandu jagħti. Mhux hekk jien għandi nagħti, mhux hekk? U inti dejjem titfali enerġija sabiħa. Għana rax ħelu, għax jiena si oħra, suppost irid inkun l-airport. X'għad tagħmel?
Għandi ġiba ma narakx billi hi issa. Għassifer bon viax. Naqabew issa l-dadi għajja. Sraqtila. Għal-ħallikom u bella tal-axħar. San kompliħien. Xfin joħtak, Ija, uħti dik. Tik. Ej, jena taf xattaw. Nitlaq il-dili għandi u nintafa muħtok. Le, daqs kemm jigustuża di li għandek għalix tintefa' moħħti. Ara, dan il-klim, int mux dejjem tajdu tlaqaj m'għandek xi trida. Iwi, ma jelu ħaġa katlek hekk żbaljajt da jiżbaljaw tanka l-assisir niżbaljaw. U dak huwa maturità meta wieħed jammetti l-għamel żball u da sekku żball jekk għattek għax mhux suppost ngħidlek fuq in-nies u. Ija, jien nafek ta' int. Għax ma tidnex moħtu karana kieku. Flok fader nibda ngħidlek brother. Ara ħa nixrob da u mullem għax jiena wkoll suppost qiegħed diġà nipprepara l-irtir. X'irtir? Għandna rtir taż-żgħażagħ. Jew għandna rtir taż-żgħażagħ u rrid imur hemm. Fejn hawn kienu ċwievet hawn. Jiġifieri inti qed tgħidli li mhux ħatorqod għand uħtok? Le, mhux se noqgħod għand uħti għaliex. Għaliex? Le, xejn. Jiena lilek nafek. Tant inni nafek li niftakar l-ewwel kelma li għadt. Naf x'kienet? Niftakar għal. Ara ma tgħidix xaw in-nies. Ara ma tgħidix. Int għandek xi ħaġa f'moħħok. Ejwa rajt, ngħidlek għax jiena ma nikdibx, taf li ma nikdibx. Intkom ma talmux li jekk hemm xi ħadd li m'għandux saqaf fuq rasu. Tittajnu. Iva. Kemm miktub fil-Bibja. U l-Bibja hija ċ-ċavetta tas-salvazzjoni tagħna. Eki, ċavetta. U aħna mal-Bibja nimxu. Taħdem ta' vera s-sistema tiegħek ta' ċwievet, Metlek xien biċċa plastisin u tuħu l-forma. Issek għandna ċavetta għal kull Tajba ta' vera u mux tal-lek tal-fuq l-erbin bedak. U tista t-ċarġa sabit euro, kull kamra, kull lejl, għada xrira għanamlu, Isma, u l-fader jaf. Jaf, imma stess għalli ta' għalli li jinti t-tejn il-proxmu għaxek kemm miktub fuq il-Bibja. Għajdlek, ħasra l-għat ma' rajtu dak il-ktib, dik taf xieġirali. Dak jena rajt il-film, rajt kif ħajjispiċċa peress li metisni tlift l-interess. Immissa ħaj, naqraħta. Sewa. Isma, għetadu qalbib, mor. Għaddu. Donnerone? Donnerone, please, follow seguire il-pini. Bene. La borsa? X'inhu Għallek biex toħlu il-borsa, il-bagalja. Nessuno tokka la mia borsa. Għallek biex ma tmissirux il-borsa, ma sembrewx bieċi. Kolli neqbad tu daċi Italjan, sawili. Ħudu fil-kamra, Issa. Kam. Signor Octopus, Ħamsa ġmin. U hija. Tajjeb xorta kif tajt il-Bibja. Dimano sapere questa, no sapere altra. Bagno, toilet, għala dik finutol. Camminare. Quel gol lì è nel gergo giornalistico quando una squadra vince si può usare questo modo, si può dire questa cosa. Non strillare. Taljano? Bobby, inċet tamelaw? Jinnota. Daċi għamelaw għajdli. Imma zonna, inti ma kellek xil-tir. Ir-tir, brr-tajda, ir-tira, xintajt ir-tira. Imma mux dak il-punt. Kif għaw n-nis ġoddar tijaj?
Oh, jasra, xej kbiru. Dak, taf li inti, meta tummel pipe, Alla jaffrela. Għandu xjaffrela. Għandu xjaffrela. Għandu. Insomma, illi ġara, illi kullħan ġi għal-funeral taħħa u mawx bil-żajjad kmamar fil-raħal. Allora, libt dal-post id-dardijak el-bimbi għaw dik tal-internet. Ma li t-tajdli, li t-tajdli, mux taqbadu ġibin nisek, mux jek? Un po' di silenzio! Sì, scusa. Lo scarto del cavallo si trama proprio così, quando si sposta lateralmente in maniera improvvisa. Bowija, Ci può essere uno scarto temporale. F'dil idea kbira li ġieli, ħankunu qed naqtaw 400 euro mid-dejn tagħna. Insomma, dejk xej id-dejn huwa tiegħek u mhux tagħna. Ma x'fija di, taf kemm huma tfal sew, nintafgħu naqatih, nsiru nafuq, naraw daqsxejn television, ma dar raġel bravo tajjeb. E la carta di carto è quella che... Vabbè, cambio, Cristina ha battuto la Roma con 2 gol di scarto. Oh, scusa me. Daqsek, da bil-overver. U minn tbissali, kullħat brodda tijaw. Jien inti s-salib tiegħi int. Int qed taraħ da? Molle, ħadd mu interessat tara li trade Bob. Niblu mela ta'. Naħseb tiraħ ta'. Da donne u rwani wkoll. Raġel taf titkellem imma tifhmu da. Naħseb tieħel tajjeb. Li għor. Dakx fejn tolqot għax il-kamra tiegħek mibjuwa, Sewi, mela, id-dar krejtieri, il-kamra ma nistax nidħol fiha. Is-sufan tiegħi u ma nistax nara t-television irid jien ma nafx jien, ma nistax nifhem. Tidna nagħmlu logħba. X'logħba? Karta ġebla mas. U għena għandu ftit ħin għandna lejla. Karta ġebla imqas. Fajtek! Donna urwane, ġokare? Karta ġebla imqas. Vincitore, Willi... No. Don Neurone, vincitore! Ġaralu da. Titilab? Usma minna għallija. Għana għallu pal-lejla ta' Għala xidbati dak li mnieħ. Inġbarna hawnhekk illum biex insellmu nagħtu l-aħħar tislima lil din il-mara. Li kien iħobba kulħadd. Li kien jozza kulħadd. Tant illi rabbit lil bina bl-ikbar imħabba. U tul ħajjita din il-mara kellha dejjem lil Alla f'ħajjita. Tantu hekk li l-aħħar 4 nifsijiet ta' ħajjita ħadithom hawn biswit il-Knisja. U din il-mara qatt ma ħalliet it-tentazzjoni. Ivorrajt, ta' minu il-mobile jekk jogħġbu jitfih, ta'? Ta' minu dan il-mobile? Ma naf ser tiegħi mejux. Su minn hawn ġej il-ħoss. Taf tista' tgħid illi l-mobile huwa hemm isfel fit-tappier u ma jaħdem. Imma taf x'inhu żgur? Il-reception tal-ħara.
Robert, Father Robert, nixtieq nirringrazzjak taċ-ċeremonja sabiħa li għamiltilha. Willy, illum ġurnata li ġalitni nirriflettni, ġalitni nifhem li fil-ħajja il-flus u l-poter mhumiex kollox. Għalhekk ħanaqtalek 20,000. Wejja, m'għandekx għalfejn. Meta jtuk rigal, tallem aċċettaħ. Thank you, Mela, thank you. Okay. All right. Hey, Gil. Grazie di tutto. Isma, najdlu? Xiex? Għax nafleħ fek li 20,000. Imma 400 euro tal-lodging, dak ma ninsewhomx ta'. Ej, la borsa? Borsa? Sì. Casa, dar, andare. Andare, recuperare. Borsa? Borsa. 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 Iva, tlaqt qabel mill-funeral, qed ħaniġi nsajrilhom xi ħaġa, ħisibu xi ħaġa xi jieklu la jiġu. X'mara fik, Isma', inti kif tħalt hawn? Għax, tana ċwibet il-Bobby. Ġeju, damma jinħrattum sprint għala għax ġejt infittex. U xinti tfittex jekk qed tfittex li nagħmel? Ej, x'intom tagħmlu? X'intom tagħmlu? Issa xejn ula ġejt int. Sib dak li kellek issib? Għadni qed infittex. X'qed tfittex? Nfittxu dak li kien qed ifittex hu jitlan. Nejkom tfittxu? Le. U x'qed tfittxu allura? Il-borsa ta' Donnerone. Donneron minu? Ħabib tiegħi. Assis misqallija. Ma kontx naf li ġie assis ħabib tiegħek. La borsa! Isma' oħt. Kemm għandha veduta sabiħa u għandu ħarsu leha. Imma nasib ħer tiftaħ il-vertical blinds għax jien nara l-ebda veduta bihom jien. Jien ma nafx għalfejn dal-barik kollu. Għax vojta del-bagalja. Vojta. Dik kella xilla taġa fija. Dik kella fija n-naniħ u tqiq u n-naniħ għamiltu fil-friġġ. U tqiq n-laxtrajt li għax kien speċjali. U għat laxtra li tqiq mela għamililhom torta, għamil torta tat-tiġieġ, mara fil-forn qiegħda ssir. Fem, kellu naqra texture differenti, ta' dak isu ma kienx pur, imma isa qed tinħema tajba. Ngħidlek jien, pur kien. Tuni raġuni valida. Għaliex m'għandix inħalli jisplodilkom raskom. Forsi biex ma newlex kullum kien bid-dem? Ma konniex nafu. Torta. Boxrinif. Droga mill-lifjen. Torta. Jatammazz. Oj, pasta zazzo naf li pasta zata, beta pasta zota. Non sapere, non sapere. Fare torta, non sapere. Da mux jien, ta'
Intikom sala ċans biex tħallsu. Daw ikunu jridu l-flus dak il-ħin. Inkella! Karigare għax. Ħanajdek x'namlu. Dawk il-flus li kon se taħfrilna, ma ġara xejn fil-kas tihom lilu suq tarix tihom. Jew ikella għandi. Inti tajt xejn għax kull darba li tgħid xi ħaġa santissima Trinità jaqala xi ħaġa ġdida. Tajjeb, nagħmlu hekk. Itilqu minn qudiem għajnejja. Jina ħabib tijak, inħobbok, imma ma tistax tibqaddaħħalni f'daw kobob kollha. Naf li d-dejn hija gravissima, imma ma nistawx nibqgħu sejrin hekk. Dit-darba tifhem ftit x'għamilt, daħħalt il-loħti fil-periklu. Seta ġitar. Iwa, ma jena jisom jiġruli. Imma n-wehdek li ħanibda naħseb ftit iktar, right? Bobby, ent li kbar ħabib tijaj. U mux ħandaħlek iktar la f'mudili u laqqas torti għajjala. Il-torta! Tikol ix kappilla! Tajt intu għadin it-torta. U duqa tajba ħafna, laqqas mad-dentatura ma teħelqax snin mux qed inħossom. Għale, aħjar le ta' minħabba l-ħolq ta' stanku aħjar le, hekk naħsebu. Gloria l-missir. Kif kien il-bidu sa' bqal-dem ta' dejjem amen? Missirna li. Ħafna ta' kull-jum matina l-lum frinna dobitna palma fraħata li naddaħni ġrib iżda l-istam id-denja amen. Slima lik Marija. Għaddisa Marija mallet l-palina mit-timbini sa' fissija ta' mewtan amen. Spiċċa Rosario. Ejja, kompli faqde. Neġġaw namlu? Gloria l-missir, spirit. Kif kien il-bidu sa' bqal-dem ta' dejjem amen? Ġobkom tal-Wili, nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Tinsewx. Għamlu like ukoll fuq il-Facebook ta' Dan San. Ħalli hekk tkunu tistgħu issegwu dak kollu li qed jiġri. Narakom.